Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għas-Saħħa Stephen Spiteri qal li l-investiment li se jsir f'pajjiżna minn kumpaniji involuti fil-qasam tal-produzzjoni tal-kannabis mediċinali mhumiex fabbrika ta' droga. Dan id-diskors jikkontrasta bil-kbir dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ġimagħtejn ilu meta ddikjara li dan l-investiment mhux jinħlif fabbrika ta' droga. Fiż-Żejtun, Delija ikkritika l-ħsieb li kumpanija speċjalizzata fil-produzzjoni tal-kannabis mediċinali kienet qed tistenna li tiġi approvata l-liġi sabiex tkun tista' tinvesti f'faċilità liċenzjata f'pajjiżna. Il-fabbriki ta' droga. Tiġa taf lil min ħaddihom, tiġa iddikjarajt ma' min ftemt. Fil-programm disset fuq l-Istazzjon Nazzjonali, id-Deputat Nazzjonalista għas-Saħħa Stephen Spiteri xejjen dak li qal il-Kap Nazzjonalista. Saħansitra ddikjara li dan l-investiment sejn biex is-settur mediku f'pajjiżna ikun jista' joffri għajnuna aħjar lil pazjenti. Il-postazzjoni tiegħek hija daqsxejn differenti minn tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista li dan qal fabbrika ta' droga. Jiena ma seħilix fabbrika ta' droga għaliex l-ewwel qed aħna legalizzajna dak li qabel kien jissejjaħ bħala droga illicita, illicit drug illiċita, għaliex issa ħanibdew nużaw prodotti minn din il-pjanta biex infejqu jonkella nameljoraw il-kondizzjoni ta' pazjenti. Saħansitra Spiteri irrefera għal dan l-investiment bħala industrija innovattiva li qed toffri opportunità biex pajjiżna jibda jipproduċi dawn il-prodotti u jesportom lejn pajjiżi oħra. Għax fuq kollox din hija industrija ġdida, innovattiva u ma nara xejn ħażin illi ġewwa pajjiżna kif tkellmu tajjeb esponenti anke fil-Parlament illi qala le jekk din tista' tiġi produced barra u importata ġewwa pajjiżna ma jsirx bil-maqlub tiġi produced Malta u esportata barra mill pajjiżna.